Anzjani, familji bit-trabi u persuni b'diżabilità kollha spiċċaw msakrin għal ġimagħtejn fid-djarhom ma jistgħux joħorġu. Għas-sempliċi raġuni li l-gvern għadu ma ħallas il-pagament annwali lill-kumpanija tal-lift iktar minn 6 xhur wara bbidu ta' sena ġdida. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegawna kif 10 familji ilhom mal-15 il-ġurnata bla servizz ta' lift fil-blokka tal-housing fl-Imsida. Sitwazzjoni li dwarha ma jistgħu jagħmlu xejn għajr iserħu fuq dawk responsabbli sabiex jieħdu azzjoni llum qabel għada. Ninsabu bla lift bħalissa inna 15 ġurnata ħan nitlu fit week ċempelt il-housing biex ninformaħħom ma jtukx informazzjoni u nċempellem u nċempellaw ta' repairing u hekk sirt naf li il-housing kull sena għandhom agreement ma' l-kumpanija tal-lift li suppost ħalsuhom ċertu somma kull sena. Il-pagament ma sarx janna minn naħa tal-housing. B'dawn il-familji li qed ikollhom jitilgħu sa 4 sulari taraġġ sabiex joħorġu minn djarhom u dawk li ma jifilħux jitilgħu jinżlu dan it-taraġġ kollu qed ikollhom jibqgħu imsakrin ġewwa. Persuna għandha 77 għandha bżonn il-lift. Persuni bit-trabi bit-puxċet titlara basula. Hemm persuna oħra ma tħilissektomi ma tistax toħroġ minn ġoddar ma tistax inżel taraġġ. Minn tkun il-lift tista' tmur tixtri ma limitat inħabb it-taraġġ u ma tistax inżel taraġġ. Hemm in-nies bit-tfal u hemm bid-disabled ukoll. U ma jtix kas, jek naħħa darba li ċempiltiena, kun ħadfitni fuq selfu għatli senjura diġa għatlek meta jassu l-affarijiet nejdu l-ek u stasek ħallitni jek, u staċi tant kelmet niblerra li d-denja nerġan ċempel. Il-persuna li tkellmet ma dan l-istazzjon spiegat li saħan sitru offrew li ħansu l-ispejjeż ta' ħsarat tal-liftuma stess, iżda dan ma kienx possibbli. Daw jek tal-ħawżek ma ħalsux il-pagament ta' kull sena tal-lift mhux ħajdu jsewu naturalment. Jiena offrejt li nħallsu l-lift taħna bl-ħsara tagħna ġi minn butna u tal-lift ma ċettax qalt li hawnhekk għandek spiża kbira. Tal-ħawżek qalt li ma tistax ukoll. Aħna provajna nsewu ħana personali u ma nistgħux laqgħa. Chris Simmamo għan Net News.